fil-mart ikonna għax il-mart dieħlin kwantitajiet ta' naħal minn barra tal-ġejjen. U dawk l-użanza tagħhom tista' tkun differenti minn ta' Malta. Qabel ma skoprejna li wieħed jista' jġib l-affarijiet minn barra inkluż anke naħal, dejjem kienu kunaw naħal Malti f'Malta, imma ħadd ma kien jaf li kellna naħal Malti sa qabel lejn l-aħħar id-disajnijiet sewwa. Fil-tmeninijiet, fil-1980 u iktar, iddaħlet f'Malta il-pesta tad-duqqajs Amerikana. U minn hemm kien ifisser li Malta ġabet marda li ma setax teżisti f'Malta, bil-fors ġabetha minn barra, allura jfisser li kien hemm xi tip ta' importazzjoni f'Malta, sija ta' naħal jew ta' prodotti li jiklu n-naħal, bħal l-għasel jew trab tad-dakra tan-naħal. Wara dak l-avveniment, il-gvern dak iż-żmien rid jara kif jirranġa s-sitwazzjoni tan-naħal f'Malta u l-iktar ħaġa faċli u ta' malajr anka fid-dawl forsi li ma kinux jafu dak iż-żmien li kellna naħla unika, naħla Maltija, kienet li jġibu naħal minn barra biex ibidlu dak in-naħal intilef għax tajjeb ngħidu li l-pesta Amerikana ma tistax tfejjaqa. Ħlief jekk tuża forsi xi antibiotiċi li imma huma projbiti li jintużaw man-naħal. U allura biex l-unika mod biex teħles minna u biex ma tkomplix tigrava s-sitwazzjoni u anke fil-liġi illi tittaħraq il-kaxxa tan-naħal bin-naħal b'kollox u l-għodda kollox u l-ġgiget kollox tittaħraq. U fil-inħawi ġifieri ta' ċertu żona, ġifieri ma tistax taħraq ġast kaxxa waħda. Taħraq ammont ta' kaxxi f'żona speċifika. Għaldaqstant intilfu ħafna naħal dak iż-żmien. Mela, li ġara meta l-gvern daħħal mbagħad naħal minn barra biex jagħmel tajjeb għal dak in-naħal intilef, ma dan naħal li inġibet parassita l-varroa li sfortunatament għamlet ħerba ħafna kbar minn naħal dak iż-żmien. Ġifieri l-importazzjoni tan-naħal minn barra li ovvjament ma kienx Malti, għax in-naħal Malti jinsab Malta biss, u għalhekk huwa naħal endemiku, diġà kienet għamlet ħsara dak iż-żmien. Jiena nisma' x'jien dak iż-żmien ma kontx involut fuq in-naħal, nisma' wkoll li n-naħal li kienu ġabu dak iż-żmien ma tantx kien salva wisq. Ġifieri ħafna min-naħal xorta spiċċa inqeret u forsi dik kienet raġuni għala in-naħal Malti baqa' jeżisti. Fil-bidu tad-disajnijiet kellna problema oħra. Malta b'mod aċċidentali introduċejna dik li tissejjaħ il-varroa li hija tip ta' urdina li tagħmel ħsara kbira lin-naħla. Din hija urdina li s-sajż tagħha hija daqs ras tal-abra, li din tkun qiegħda fuq il-ġisem tan-naħla u tieħu id-dem tan-naħla biex ngħid hekk u tagħmel ħsara ġol ċertu viruses u anke meta jkun hemm l-iżvilupp tan-naħla fil-kaxxa, tajjeb, di tkun qed hemmhekk tieħu l-linfa tan-naħal u tagħmel ħafna ħsara. Fil-fatt din hija wieħed mill-ikbar edewwa tan-naħal. U meta din daħlet Malta fil-bidu tad-disajnijiet, dak iż-żmien kien hawn ma' 7,000 kolonja naħal. U minn dawn is-7,000 kolonja naħal, iktar minn 6,000 minnhom mietu. Propju minħabba din il-varroa. Jiġifieri kellna kolloss totali. U raġa dak iż-żmien id-Dipartiment tal-Agrikoltura ġab stok minn barra biex jirriplejsja dan naħal li miet. Tajjeb, jiġifieri hemmhekk ukoll rġajna ħadna daqqa ta' ħart. In 1992 l-ikbar problema fil-naqsilna dak il-naħal kollu
Allura id-Dipartiment fuq pariri li nata kien ġab naħal minn New Zealand, u tħana l-friħ ta' naħal ma tanix kull ma tlifna, ma per eżempju għal kull 10 ta' kwiet, tifhem daqsxejn ta' inkoraġġiment biex terġa' tibda. U biex ċara mbagħad, ċara tant ma kienx adattat għall-ambjent u tawwulna b'intenzjoni tajba. Ngħidu isma' ħalli forsi jekk santuhom naħal b'naħal, intuhom naħal daqsxejn iżjed kalm, daqsxejn iktar favorevoli biex il-beekeeper in-naħal ikun jista' jaħdmu. Imma ġara daqna kien esperjenza tiegħi stess. Tiftaħ il-kaxxa tan-naħal, bdana u tara li daħlitlu l-baħrija tas-Susa ngħidula, dina l-baħrija tas-Susa taqbad. Normalment taħdem hekk, in-naħal ikun spiċċa mill-kaxxa, tidħol dbit u il-ħolqien minn kollox jagħmel użu, ġifieri din għandek xema, in-naħal mhux juża għax telaq jew miet. Allora almenu il-baħrija tiġi tgħix u tikol danna il-xam. Din ix-xama mbagħad tirriduċi ruħha fa' but. Għandhom veru ssibu one but biss. Dan naħal New Zealand. Jew mhux imdorri biha postu ħal daħlitlu ħalliha tidħol ma qatilix u għamlitlu ħerma. Hawnhekk ma setax isib tarfa u kull ma għamel staġun wieħed għax spiċċa totalment in-naħal illi kienu. In-naħal li kellna ta' New Zealand dak iż-żmien. Ġifieri għalkemm inti tagħmel l-almu tiegħek kollhom dan naħal barrani ma sabx irkabtu għal kundizzjonijiet ta' hekk. Jekk imbagħad niġu għan-naħla tagħna Maltija tantija mdorrija bih, il-baħr jaqqas biss tersa. Għax jaqqas biss anke jekk ikun rieqed bil-lejl u tidħollu bil-lejl, jekk tidħol bil-lejl dik, da sa jibdu l-fuqha u joqtola żgur, definit joqtola. In-naħla tagħna x'tagħmel? Kif jasal Marzu, April tibda tnaqqas il-mart għal-bduċ fl-aqwa tagħha. Fl-aħħar ta' frar bidu ta' Marzu tbit anke 1000 bajda kuljum il-reġina biex tkabbar popolazzjoni biex meta jiġi l-ġid. Allura jien minn l-aħħar ta' Marzu ma tibqax tbin dak il-kwantità tibda tnaqqas u tnaqqas fil-bajt. Allura l-popolazzjoni tolħos, allura x'qed jiġi? Mela rnexxiela ġġib ħafna stores, ħafna qasel biex iterħija. Biex imbagħad jkompli il-popolazzjoni tonħos. Hemm ftit nies x'jieklu, allura l-isport ferħuha lill-kaxxa naħal sa' Settembru. Din l-imbirka naħla safra, meta rajta jiena ġiet u f'April baqgħet dbit u f'Mejju baqgħet dbit. Għaliex, għax dina kif inni mdorrija fl-erja l-Italja, hemm salt u salt fjur l-istaġuni kollha. Anka fir-rebbija u fis-sajf, allura jietaf li ħadkompli id-bit sa jibqa' jkun hemm ma jimpurtax jkun hemm iżjed ħaddiem anzi iżjed aħjar għax iżjed sa nġibu, imma jekk iġibu hawn Malta għandek iżjed ħaddiema u m'hemm xi jġibu, meta fejn se jiklu mill-asel li għandek. Allora bdejna nsibu l-nies ma veru jagħmellek l-għasel u veru jaħdem u bil-kemm ma jġibx iżjed għasel milli jġib in-naħla tagħna għax darba kont qrajt li l-sin tagħha l-proboxxis huwa daqsxejn itwal u hija daqsxejn ikbar allura l-ħanistomak huwa daqsxejn ikbar allura kapaċi tġorr iżjed nektar lejn il-kaxxa naħla waħda min-naħla tagħna. Imma daw il-kondizzjonijiet imbagħad fl-aħħar mill-aħħar iservu li inti ftaħt il-kaxxa u għaselt sibt ftit inqas milli suppost għaliex għax qed jikluh. Mir-riċerka tagħna li tinsibu huwa li mhux biss in-naħla Maltija għandha vantaġġi fuq naħal barrani meta fil-kuntest ta' Malta, imma in-naħal Malti jagħmel aktar qaser għall-ammont ta' għasel li jagħmel in-naħal barrani u li għandu qabilta għandu ħila jgħix f'ċertu kundizzjonijiet ħorox li n-naħal barrani m'għandux ħila jgħix. Speċifikament ukoll sibna li n-naħal Malti meta jkun attakkat minn din il-majt veroa ċertu ċertu ħudura jiqpa jgħix jisu xejn mhu xejn, jiqpa dejn easy go lucky. Fl-istess każ, meta tikkompara in-naħal barrani
bħal naħal apis mellifera ligustika, naħala taljana, u tinsemmu ħanna nikkumparaw ħafna man naħla taljana partikolarment, għax dik kien naħla li n-naħala l-beekeepers Malta xi kultant iħobbu jużaw minn flok in-naħla Maltija, l-apis mellifera rutneri. Meta nikkomparawhom fl-istess post, fl-istess lok, bl-istess ambjent u nittrattawhom bl-istess mod, ġifiri jekk nagħtuhom iktar ikel, nagħtuhom it-tnejn iktar ikel u l-istess ammont ta' ikel, l-istess tip ta' ikel, insibu li f'dak l-istadju in-naħal Taljan bl-istess perċental attakk tal-veroa jisfaxxa, ma jibqax jgħix, mhux ma jibqax jgħix, isir dak li ngħidulu colony collapse disorder. Il-kolonja Daw l-aħħar 8 snin kellna problemi bl-Oriental Hornet, tajjeb il-Vespa Orientalis. U rajna, osservajna li n-naħal Malti x'ħindin tmur biex tipprova tidħol u tattakkaħ, dan joħroġ għalija idawwara bin-naħal u ħafna drabi joqtolha. Mentri n-naħal l-ieħor, is-sottospeċi l-oħrajn li mhumiex Maltin, din il-kapaċità m'għandhomx. Normalment, it-titjir tal-reġina biex titammar tagħmel titlaq ngħidu aħna bej il-11 u s-sija ta' wara l-ikel. U dit tagħmel 10 darbiet, 10 tiem, kull darba tmur tintaqma' raġel differenti għax liħor tkun qatlitu. Qed tifhem, reġina tagħżel ir-raġeli mhux int. U inħabba dal-ħafna importazzjoni tal-ġejjem minn barra, qegħdin nitilfu il-linja naturali tan-naħla Maltija. Għax daw itiru fl-ajru. Meta ir-reġina tkun f'Malta u tbit il-bawla l-irġiel, dawk il-bawla mbagħad jitamru marġejjen prospettivi kaxxi oħra. Meta jiġi żmien li joffroħ fir-rebbija jew anke aħna fil-ħarifa, u allura jibda jsir it-taħlit. Imma x'jiġri meta jiġri dat-taħlit? Di il-ġenetika ta' naħal minn barra mhijiex adattata għal Malta, u allura il-ġenetika Maltija tibda tiġi kontaminata minn dik barranija. U bil-mod il-mod in-naħal jibda jitlef l-adattament għall-ambjent lokali. Studji wrew illi n-naħal lokali huwa dejjem l-aħjar. Fil-lokal, ġifieri jekk qed Malta, in-naħal Malti huwa l-aħjar fil-lokal, huwa l-aħjar b'mod naturali, ġifieri li kważi ftit li xejn għandu għalfejn jintervjeni l-bniedem fuqu li waħdu fin-natura kapaċi jgħix ukoll. U din intweriet anka għal lokalitajiet oħra, ġifieri mhux qed ngħidu Malta biss. Jekk qed nitkellmu fuq pereżempju l-Italja, in-naħal Taljan huwa l-aħjar ġol Italja. Mhux in-naħla Maltija ġol Italja. Le, in-naħla Maltija tajba l Malta, in-naħla Taljana tajba l-Italja. Allura meta jibda jsir dan it-taħlit, għax tajjeb ngħidu li reġina titammar fl-aħrja u m'għandekx kontroll ma' min titammar għax in-naħal huwa annimal selvaġġ u mhux domestikat. Di tibda titlef dal-karatteristiċi ta' adattament li semmejt anka qabel, ġifieri tibda jkoll inqas suf, tibda tkun ikbar, tibda tkun itqal allura, il-ġwienaħ jibdew ikunu ikbar u itwal mela ma tibqax tajba għall-kontra biex ittir kontra rieħ. Jibdew jinbidlu ħafna affarijiet u l-attaġġjament ukoll. Jekk qed ngħidu li n-naħla kienet qabel tnaddaf iktar, jekk issa tħaltet ħadd tnaddaf inqas. U jekk qed ngħidu li n-naħla kienet bil-mod forsi turik li qed iddejjaqa, jaf jew ma tagħmellek xejn, jew jaf tattakka mill-ewwel. Il-problema ovvjament hija li ma nistax ngħidu l-irġejjen tan-naħal Malti tiddakkarx ma l-irġiel tan-naħal Taljan.
Ġifieri li jfisser huwa li qed ikun hemm ħafna taħlit. Aħna ngħidula hybridization. Dil-hybridization tfisser li n-naħal Malti qed titħallat man-naħal Taljan. Jiġifieri l-ġenetika tan-naħla Maltija qed titħallat mal-ġenetika tan-naħla Taljana. Issa, I mean, fil-verità, tgħiduli ma allura x'fiha ħażin hux. L-unika raġuni hija li meta qegħdin inħaltu l-ġenetika tan-naħla Taljana man-naħla Maltija qed inneħħu ċertu adazzjonijiet li n-naħla Maltija għandha bħalissa kif diġà semmejt li tħallija biex tkun aktar resistenti, biex tħallija li tkun aktar adattata għall-ambjent ta' Malta. Il-problema kbira imma hija li meta qiegħda titħallat man-naħla Taljana qiegħda tonqos l-abilità tagħha biex tgħix u għaldaqstant qiegħda tonqos l-abilità tagħha biex iddakkar u Malta niddependu ħafna fuq id-dakkra tan-naħla. Mhux tal-li hekk, imma 15% tal-ikel li nieklu Malta u tal-ikel li inkabru Malta ġej biss direttament mid-dakkra tan-naħla. Issa jekk ħajkonna naħal li mhux ħajrnexxielu jgħix fil-klima li għandna li qiegħda tiħrax, fl-ambjent li għandna, bin-nuqqas ta' ilma, bin-nuqqas ta' fjuri, bil-riħ li għandna, għax in-naħal Malti wkoll ħaġa oħra nafu li ma jiġix daqshekk affettwat mir-riħ, xorta joħroġ idakkar meta jkun hemm ir-riħ. Li qegħdin ngħidu huwa li ħajkollna naħal li ħajkun inqas effettiv biex fl-aħħar mill-aħħar jagħtina iħallina inkabru ikel li mbagħad nista' jkollna fuq il-platt. Issa ovvjament jekk dan it-taħlit ikompli bla rażan, bla wafqien, fil-verità ma tantx għandna futur sabiħ. In-naħal ħajqpa jinbidel għax ħajqpa ibiddel il-ġenetika u x'ħajjiġri fil-futur b'dan it-tibdil diffiċli tgħid. Imma ma naħsibx li ħammorru għal wisq ġid. U għaldaqstant nispiċċaw nitilfu naħla Maltija. Jena għamilt naqra xogħol fuq Kamilu għaw dat-Taljan. Għawdex. U s-sib. Li għawdex in-naħla Maltija imbidlet 65% tagħha ma' naħal ta' dat-Taljan. Issa, jekk jien immur għawdex u ma nsibx in-naħla Maltija, biżżejjed hija għalija. Dan it-taħlit huwa ta' dannu kbir kemm għall-naħla Maltija kif ukoll għal min irabbija għax min irabbija n-naħla f'Malta jekk in-naħla mhix reżistenti, mhux reżiljenti biżżejjed, ħajkollu bżonn jintervjeni iktar. U dak ħajinkludi iktar ħin u ħajinkludi iktar spejjeż ukoll. Spejjeż diretti f'mediċina pereżempju, f'kemikal li nużaw apposta għal kontra il-parassiti li jkollhom in-naħal u ċertu mart li jkollu n-naħal. L-inċidenza ta' dan il-mart f'naħal imħallat hija naturalment ogħla. U allura mhux qatt mu rakkomandat li n-naħal jitħallat b'dan il-mod. Għandna bżonn narawha bħala mod holistiku. Naħseb ukoll importanti li ċertu affarijiet żgħar bħal ejja ma naqtawhomx jaħasra il-pjanti slavaġ qabel ma jagħmlu l-fjuri. Ħalliha l-fjura tikber, ħalliha tikber għax dik hija pranzu, dik hija ikra tajba għall-naħla. Ħalliha tikber dik il-fjura. Ħalli n-naħla tiekol minn fuqha u mbagħad jekk trid qabel ma tagħmel iż-żerriegħa u mbagħad taqtawha. Ħalliha tagħmel xogħla essenzjalment, ejja ngħinuhom in-naħal. Protezzjoni tal-ambjent li għabbaqanna. Nifqu din il-gwerra kontra s-siġar kontra natura. Hija kważi gwerra ngħidilha jien għax
tant għandna ftit natura Malta illi dak li għandna irridu nipproteġuh b'kull mezz illi għandna.